Il-General Workers Union tippreżenta rapport dwar l-iskandlu tal-Fairmount. Rapport li jikkonferma li t-telf mill-proġett tal-Fairmount jammonta l-80 miljun euro. Telf li sallum il-PricewaterhouseCoopers għadha ma kontestax. Il-kundizzjonijiet u l-mod kif kien innegozjat il-kuntratt, l-istima mnaqsa l-irregolaritajiet u l-problema ta' mismanagement kienu l-fatturi li waslu biex it-tarzna tagħmel telf fuq il-kuntratt tal-Fairmount. Ir-rapport jikkonkludi li l-kuntratt moti ma kienx wieħed regolari u li l-affarijiet ma sarux kif suppost. Ir-rapport kien ippreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet. Jekk wieħed jieħu x-xogħol kollu li sar fit-tarsna tul meta kien qed isir tal-kuntratt, fix-xogħol kollu sar il-qlieħ u f'dar kuntratt sar it-telf u telf ta' 80 miljun euro. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li semmejna aħna kif persuna waħda tagħti kuntratti mingħajr dokumentazzjoni lil persuni oħra ta' miljuni ta' euro. Mhux qed nitkellmu issa fuq ftit flus, fuq ftit euros, qed nitkellmu dwar madwar 80 miljun euro l-poplu Malti swieħ dan il-proġett. Mill-fatti kif ippreżentati jirriżulta li jista' jkun hemm indikazzjoni dwar possibilità ta' korruzzjoni fl-għoti tal-kuntratt. L-Union tajt li Austin Gatt bħala l-Ministru li approva l-fondi għal dan il-proġett għandu jġorr ir-responsabilità politika ta' dan l-iskandlu fejn hemm fatti li għadhom qegħdin jinżammu mistura. Ir-rapport jinkludi fih ismijiet ta' managers li suppost ġew inklużi fin-negozjati tal-kuntratt, iżda li għal xi raġuni dawn tħallew barra. Kopja ta' dan ir-rapport qed ikun ippreżentat kemm lill-Oppożizzjoni u anke lill-Gvern. Bl-Union tajt li l-Gvern għandu jordna inkjesta pubblika u indipendenti biex jiġu ċarati l-affarijiet.